80% tal-miżuri favur il-familja li jinsabu fil-manifest elettorali tal-Gvern twettqu. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet minn ġewwa l-Park tal-Familja f'Witilgħin mill-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim-Ministru Carmelo Abela flimkien mal-Ministru għall-Familja u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon. Intqal li 63 miżura minn total ta' 79 miżura diġà twettqu. Il-Ministru Carmelo Abela għal kif fost il-miżuri li twettqu hemm it-tneħħija ta' ħlas fuq l-eżamijiet tal-Metzek u żieda flotja l-istudenti għal €100. Il-Ministru Carmelo Abela għal kif dan il-Gvern qed jagħti s-servizz b'xejn tal-IVF u anke Gvern Laburista qed jagħti lura il-festi pubbliċi li kienu jaħbtu fit-tmiem il-ġimgħa billi żied il-ġranet lejfa l-ħaddiema għal kif dawn il-miżuri qed jitwettqu xorta waħda waqt pandemija globali. Aħna anki għamilna eżerċizzju li rajna li hemm madwar 79 proposta elettorali mill-programm elettorali kollu li b'mod partikolari jmissu aktar mill-qrib il-familji tagħna. Li minnhom ma' 80% minnhom, jiġifieri 63% minn daw id-79 proposta ġew imwettqa diġà fl-intir tagħhom u oħrajn jinsabu anki fi stadju avvanzat li jitwettqu 100%. Min-naħa tiegħu il-Ministru Michael Falzon semma kif dan il-Gvern introduċa l-libertajiet ċivili. Il-Ministru Michael Falzon fakkar kif iċ-Children's Allowance kienu ilhom ma jiżdiedu għal kważi kwarta seklu u kien Gvern Laburista li żiedhom. Il-Ministru Falzon semma kif dan il-Gvern daħħal ukoll li persuna sa xiddum iżjed minn perjodu ta' sena li tkun fuq il-paga minima u żied il-pensjonijiet għal 6 snin konsekuttivi. Il-Ministru Falzon għal kif fil-ġimgħat li ġejjin dan il-Ministeru se jkun wettaq 90% tal-miżuri tal-budget għal din is-sena. Timmu mhix biss l-iktar ottimisti li noħorġu mill-pandemija, mhija xi ħaġa li ilha studju wara studju mhux magħmul mill-Gvern Malti, juri l-poplu tagħna ilu konsistentement l-iktar poplu li qed ikun ottimist fl-Ewropa kollha u iktar minn hekk ukoll huwa l-iktar poplu li ħares b'sigurtà biex ngħidlek lejn il-qudiem. Eżami bħal dak din l-amministrazzjoni żgur li għaddiet with flying colors.